Jien u ħafna minn sħabi konna naħdmu fis-settur tat-turizmu u minn mindu tħanna fl-Unjoni Ewropea tlifna xogħolna u ħadu l-barranin. Ħabib oħrajn il-mentaw li tbaxxewlhom il-pagi u l-kundizzjonijiet li kellhom. Irrid is-sovranità lura għalhekk ser nivvota Alleanza Bidla. Il-partiti l-oħra qegħdin joffru l-istess triq federalista ta' dawn l-aħħar 10 snin li ġabet biss falliment. Aħna l-uniċi kandidati li rridu lura s-sovranità ta' pajjiżna. Bekk il-Maltin jerġa' jkollhom rajhom f'idejhom. Ivvota Alleanza Bidla.